Fil-lokalità tal-Kalkara kulħadd jitkellem dwar il-mod brutali li bih intrema kelb tal-ġlied fi Skip. Residenta minn din il-lokalità li kienet qed tippassiġġa bil-kelb tagħha semet il-krib ta' dan il-kelb ħireġ mill-iskip u kienet hemmhekk li ħadet waħda mill-ikbar xokkijiet ta' ħajjitha. Kont għaddejja bil-kelba, noħroġ il-kelba tiegħi s-sotu ngħaddi minn hemm. Rajt kelb jokrob jaħasra u bdejt nara l-boros jiċċaqalqu u mort ftaħt l-ewwel waħda li sibt forsi hemm xi kelb ġo fiha żgħir. U ma sebċe, bat kien ġej raġel jħasra u għatlu għettu ħassaw kelb forsi nsalvaħu. Għal-bidu r-raġel beda jibża jiftaħ il-borza lix ma kienx jaf eżattament x'fiha, iżda mill-kuraġġ. Sabat sabbiċċa fil-diferru ċarrat il-borza ħassaw simna kelb boxer kienet ikrazzaw. U fl-ma stat kien da? Miski kien batut, bla nifs beda jonfoħ, badġabulu l-ilma taħ jixrab, batut kun kważi fl-axħar. Mura, għafsaħ. Fuq il-post inġemaw aktar nies li l-kol provaw jagħtu l-ewwel għajnuna waqt li ċemplu kemm lill-pulizija kif ukoll it-taqsima tal-animal welfare. Provajna ntuħ jixrob, però xejn, rispons ta' xejn. Di vera ħaġa bruttali. Jien ukoll dak il-ħin ħriġ bil-kelba bdew jgħiduli biex inċemplu l-animal welfare kif hekk għamilna ċempil xi darbtejn ċempilt il-pulizija ġew ukoll. Il-kelba Gaja li għadet għandha 4 snin ittieħdet iċ-ċentru San Franġisk f'Taqali fejn kellha titpoġġa fuq id-drib minħabba li kienet dehydrated u tbati mid-diarrea. Huwa maħsub li kien l-istat ta' saħħitha li wassal lil sida biex jermija b'dan il-mod brutali fi skip maqfula f'borza sewda tal-iskart. F'Mejju li għadda kelba oħra li ingħatat l-isem ta' Star ukoll instabet midfuna ħajja Ripar Ħasan. Wara 3 ġimgħat din il-kelba li kienet spiċċat fuq fom kulħadd kienet tilfet il-battalja kontra l-mewt.